Il-Partit Nazzjonalista għandu programm ċar biex ikompli iniżżel l-iżbilanċ, jinżammu l-finanzi fis-sod u sal-2016 il-pajjiż jilħaq budget bilanċjat. Dan għandu jsir bi programm finanzjarju li jissarraf fil-ħolqien ta' aktar postijiet tax-xogħol u b'miżuri u inċentivi ġodda li huma kollha mniżna iswed fuq l-abjad fil-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista. Hekk stqarr il-Prim Ministru kap tal-Partit Nazzjonalista Lorenz Gonzi meta indirizza laqgħa taħt it-tinda fl-imtarfa bit-tema Intu l-Kandidati, fejn spjega kif se jiġi implementat il-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista u kif għandha tiżdied l-effiċjenza ta' gvern ġdid biex jiġu finanzjati l-inċentivi tal-istess programm. Aħna se nwaqfu aġenzija jew istituzzjoni, mhux aġenzija, istituzzjoni ġdida ma teżistix Malta bħalissa, indipendenti mill-gvern, biex toqgħod qassa tal-ispiża tal-gvern. It-tieni li qegħdin nagħmlu. Qegħdin ngħidu li se ndaħlu klawżola fil-Kostituzzjoni, illi fiha il-gvernijiet kollha ikun min ikun fil-gvern irid jintrabat illi jimxi għal budget li jkun bilanċjat. Biex għal-futur u għal-ġenerazzjonijiet futuri aħna nagħtuhom l-aqwa u l-aħjar u ma jiġix ħadd li jipprova iroxxi l-bżar lejli xi ħaġa, lejli elezzjoni biex jirbaħ il-voti u jwiet lil ma jisfen il-kulħadd ħalli naqtawa di li jiġi Joseph Muscat u kull min jmur għandu jgħidlu iva, kollox iva, ikun xi jkun, anke meta jkunu kontra xulxin. Naqtawa di, all right? Mbagħad ser ikun hemm ukoll, inkluż din msemmija fil-programm elettorali, dak li ngħidulu spending review. Jiġifieri eżerċizzju li tiġà minnih sentejn ilu da imissa jerġa' jsir biex l-ispiża kollha tal-gvern tiġi verifikata u fejn nistgħu il-gvern innaqsulu l-ispiża tiegħu allura nnaqsu ilu. Lorenz Gonzi tkellem ukoll dwar ix-xogħol fejn saħaq li l-Malta Labour Party diġà qed jaqta' qalbu li joħloq aktar jobs, filwaqt li l-Partit Nazzjonalista kommess li joħloq 25,000 post tax-xogħol fil-5 snin li ġejjin. Qata' qalbu li joħloq 20,000 post tax-xogħol. Qata' qalbu meta jmerina lilna, meta li jgħidli mhux vera, ifisser li hu ma jemminx li f'pajjiżna jistgħu u għandhom u Alla ħares ma jinħolqux 20,000 post tax-xogħol. Kieku għandna qatt kbir. Issa aħna tweġiba li Joseph Muscat x'inhi. Mhux tal-li ħloqna l-20,000 post tax-xogħol għal 5 snin li ġejjin 25,000 sa noħolqu sur kap tal-Oppożizzjoni. Waqt il-laqgħa fl-imtarfa l-kandidat nazzjonalista Tony Abela fakkar li l-Partit Nazzjonalista jrid ineħħi t-taxxa tal-boll u t-taxxa tas-suċċessjoni fuq wirt ta' proprjetà. Id-Deputat Nazzjonalista David Aġust tkellem dwar l-investiment kbir li qed isir fil-qasam tal-isport filwaqt illi Antoine Borg, kandidat ieħor fuq is-7 distrett, semma l-inċentivi kbar intiżi biex il-familji jibqalhom aktar flus fil-bwiet tagħhom. Il-Ministru Joe Cassar saħaq li gvern ġdid nazzjonalista għandu pjan li jibda jaħdem kontra l-kundizzjoni tad-diabete. Censu Gallia minħat jew enfasizza l-importanza tal-flus tal-Unjoni Ewropea biex saru proġetti kbar. Filwaqt li Rudolf Grima tkellem dwar il-qabża ta' kwalità li qed iwiegħed il-Partit Nazzjonalista fl-edukazzjoni. Peter McAuliffe irrefera l-proposta tal-Partit Nazzjonalista li tkompli tissaħħaħ il-kura primarja. Filip Mifsud tkellem dwar skemi ġodda li se jiftħu din il-ġimgħa bris il-bdiewa. David Vassallo semma l-proġetti ta' pavimentar u l-mijiet ta' toroq residenzjali li saru tul din il-leġislatura filwaqt li Edwin Vassallo saħaq illi l-aħjar għażla għal familji f'din l-elezzjoni tinsab fil-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista.